F'konferenza tal-aħbarijiet wara l-preżentazzjoni tal-budget il-Prim Ministru Lorenz Gonzi meta mistoqsi mill-ġurnalisti qal li minnu bil-paga minima mhuwiex milqut mill-income tax. Fl-istess waqt il-Ministru Tonio Fenech instema jipprova jikkoreġi lil Lorenz Gonzi minn taħt l-ilsien. Intom tafu li dawk dan il-budget dawk li qegħdin fuq il-minimum wage qed jiġu ntaxxati? Le, ma nafx li dawk li huma fuq il-minimum wage jiġu ntaxxati income tax jekk qed tirreferi għall-income tax, anzi, ir-rata tal-income tax lil min jgħix bil-minimum wage ma tolqothomx, huwa zero. Mhux qed jiġu ntaxxati ġifieri garanzi. Le, għax għandek it-threshold huma iktar ogħla mill-minimum wage. Iżda minkell il-Gvern jgħid li l-paga minima mhix taxxabbli, il-verità hija li persuna single li jaqla paga minima qed ikollu jħallas it-taxxa. Dan qaluh id-deputat Laburista Owen Bonnici u l-kandidat Edward Zammit Lewis f'konferenza tal-aħbarijiet. Owen Bonnici spjega li l-paga minima tammonta għal 8,433 euro fis-sena, jiġifieri ma taqbilx it-threshold ta' 8,500. Meta wieħed jgħod din iċ-ċifra l-bonus li jrid jingħata bil-liġi ta' 512 euro, it-threshold jinqabes. Għalhekk l-ammont huwa taxxabbli. Aħna jinkwetana l-fatt f'pajjiżna illi minnu bil-minimum wage se jkollu jħallas it-taxxa. Dan huwa fatt li l-Prim Ministru ma kienx jaf bih, dan huwa fatt li meta ġie mistoqsi dwar il-ġurnalisti li l-Prim Ministru ma kienx jaf iwieġeb qal li dawn ma jħallsux taxxa meta bl-effett ta' dan il-budget minnu bil-minimum wage u jagħmel komputazzjoni singola se jkollu ħallas it-taxxa. Għar minn hekk hija id-domanda il-mod kif wieġeb id-domanda il-Ministru tal-Finanzi fejn qasam il-dħul tal-minimum wage earners mill-bonus li jidħol kull sena. Min-naħa tiegħu Edward Zammit Lewis qal li għal darba oħra l-Prim Ministru qed juri kemm hu maqtuħ mir-realtajiet u l-isfidi tal-familji. L-ewwel ħaġa il-kredibilità toħroġ minnu qas ta' koordinament għax it-tnejn li huma l-Ministru tal-Finanzi u l-Prim Ministru qas qablu bejniethom fuqha. Però toħroġ l-iktar ċar li l-Prim Ministru ma jafx ħaġa tant importanti li hija jekk persuna illi taqla minimum wage u żżid magħha l-erba' bonuses li tieħu matul is-sena illi tinqabad bit-taxxa ta' 15%. Dik hija punt inkwetanti tippreokkupa l-Partit Laburista. Il-Partit Laburista jisħaq li għalih il-prinċipju jibqa' dak illi min jaqla l-paga minima jibqa' mhux taxxabbli għaliex nies vulnerabbli fis-soċjetà jeħtieġ li jkunu mħarsa.